Alright, Neil, kif inti? Nisaf tajja f'dejkom. Tajja, proċet. Zom, skarafaġġo bissuf. Illum suppost mhux personalità kbira għandna, dal-babba nuzzu minnu. Da, Neil Darmanin, il-puppatur, surken. Puppatur. Ġda xejta daħqa faqat lek il-malli għamilto, Daħqa darbli smaj dak il-ħoski, meta qbad ras ekler u defista ġol washing machine u għafast li spin. Għahri, għan iftegħer, kim kont ħad gos dak jenem. Ej, jibdek li rejt li xiskoprejt forsi morru li. Mela, tlaqna, mela, Neil, ta' aroma u pure. Pure. Dak il-programm tal-Begilla li għamlu fuq in-net. Yes, urkan! Isseb minnux in-net, għax da malajr jitfix kelli bħalissa għedin fuq il-wannu mux fuq in-net. Taw jax jgħam ixu froġor. Ej, va. Kif ta' karadik tal-wann? Jaw. Ej, kont għaddej waqt laqwa s-saħna tal-elezzjoni u f'nofs il-programm kien jitħol daw il-klips fej ikunem xandira ħelwa zaħira tal-aħbarijiet. Ovvjament kont fuq il-wann u għamlu l-news. U flok qed imorru għal One News qed imorru għal net. Mija ħasra. Ma daj sajjar jafu, ma nafx għala titfaw jippreżenta. Għal Adriana, insomma. Taftin. Pure, mux dak jippreżenta hemm, dak li isu daħallu hemm serfim nieħru biex jistkemmil l-imrar tal-ħajja u weħel hemm. Ix jismu? Nille, nille! Tafli, isu inti jitkellem. Istajgu. Lele, dak Ron, il-prezentatur, Neil, il-xef. Sten, Rospaccio. Il-xef ta' pure mux Paolo jismu. Le, surka, Paolo il-xef il-propja, dak li jamme, dak li sajja, jħusib kollox wara l-kwinti. Imbat jiġi Neil, il-puppatur, kemm jider, għattana għabbasla, jitfall gravy fuq il-patata, u għajjandam. U jpoġġi t-torsina fl-axħar. Eżatt, l-għidder sabiħ il-plazza, għan. Allura, tħossok faqani l-inti jgħid, eh? Fli ma sens. Jekk titniżel button oħra qabel tirrispondini tista. Kważi wasal sa żogra, Ma jteżwel li fimni. Iwa kemm tħossok faqa minn wan sa ten ejja. Skont f'dal-każ intimidat minnek inħossni for. Tħossok for. Għandu karozza nil, tajjeb. Konna tinkelmu fuq ġarru l-ewwel. Skont sħabu tgħidx kemm mi kera li jiġi tannejk totali. Imma għalih il-mimmi tajnejk. Għalih, ta' fala surka. Għala, għala, x'għandha il-karozza? Issa x'għandha il-karozza? X'għandha, x'għandha speċjali biex. Ejja karozza ma jinaqbad bad boħħu jew isma'. Di, għanda plakka ta' 13 amp. Ta' 13 amp. Plak, taf xinu 13 amp plak? 13 amp plak, tista' tqabbad xejver, eżempju. Tqabbad xejver, tqabbad television, tqabbad hair dryer, eżempju. Tqabbad li trejt! Tgħid li, ġifieri xtrajt il-karozza biex tqabbad hair dryer, ġifieri biex tqabbad. Tqabba l-bejta. Probjaw iskoprejta wara il-plakka. Dak la. Sub market. Ordnab il-plakka. L-ewwel ħaġa li saqsihom fix-showroom kif uriħ l-specifications. Ja, but hair dryer maħħa l-karozza. Electric Windows Power Steering u blakka l-hair dryer. Nissa nħodha issa. Pratikament ġifieri da hair dryer berbaroti. Kif qed nitkellmu fuq il-karozza? X'qed lili l-karozza? Xi mokka, taf x'inhi mokka. Xi ħaġa mokka. Għax jiena nixtieq intella lotterija u tawni ċabetta. Sewwa. Ek li, issa mur bih lill-biljetti għax se ħadd ħabib ħafna tal-ħabib tagħna hawnhekk dal-poppatur. Ta' niċċafetta, allura ħanti l-karozzerija. Sigura, tista' ċemplinna santu ke telefon number ta' ġifieri għandna offerta ħajġi jekk li rid dura ra bibbi ħabbad. Tista' tidħol karozza ta' Neil. Tista' tqabbad il-hair dryer, sinjura wkoll, eh? U television. U television, insomma, karozza ta' poppatur. Issa, issa. Tgħid li għandek it-tfajla, il-ħin kollu tgħid li kemm intfaqa, kemm intfaqa. Għax fil-każ pappardello ħanejdlek qed titnejjek bik f'wiċċek, eh? Isma' inti taf min it-tfajla tiegħu dan sulke. Mini. Tfa' ritratt Abigail. Rajtilkom jien! Abigail, mhux jiena hi. Rajtlek jien, rajtlek jien. Rajtni. Jien mhux is-soltu nagħmel rassenja u jiġu nies li verament
ما عندهم جاسمو شيء مالبروغرام ماهنا هفنا تطفايلة تدان ديكي سكس بوم ايه ايه هجا واحدة صور كارمة واو عندي هفنا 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 شين ايدي لكم فوتان تايد ليش ايه نايك لك نومي ديري تلو ديكو سنين ايه صور كارم داربان ايل كلو بروبليما زايرا فويدنيخ Ok, lo bżon erba punti, insomma. Zom, zom, zom. Fej, kienet il-problema fudnejh? Fudnejh. Min it-tfajla tija? Tfajla tija u Lara, surqan. Ta' ċupa ċups. Ċaqqufa, ta' ta' ċuqlajta trittejt. Il-pudina, mux bil-fors għandek problema fudnejh, ħabib tija. Ma taħafx tgħidik għat-sabala. Għandak ħalqa isu ta' pappagall. Mimliti li ha vitamin u energy drinks mar ali. Perfetta divina. Pompa da fiera. Tafta, sen si hbi. Thank you, habiba. Hayya. Tejk kemm ikidda miskina li tfajla li għandu. Tista' taħseb ikul ma trid daqxej ta' doggy trid. Immu ma jrid iti għad doggy bxej żur kemm ma nafx. Mhux vera, eh? Ma jrid iti għad doggy. Għalxiex ma tiġi tiġi. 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 Ma tiġi Daqxej ta' tokki zajrek, ta' mux jett istenna. Tobbu da' għimma. Xanda lej pajajt, ma' s-sat l-lu. Bejnit, għaj kolla ti' kontenta b'wihed zajrek, jek ti' t-doggi minn għandal poppatu. Rispettu. Għaw kelper, kelper, t-jirifer, t-jirifer u għakel. Ma jirriċi ti għad-doggi li t-fajna di għaw laqas dik ma rridux ninsewa. Importanti! Isma, għax di għabadni kurzita kbira ta' di ta' doggi. Xalajni, din it-fajla imma. Id-doggi, kif tħobbu, twilur iq? Bħalxi sausage dog? Jew qasiru uħxon. Bħalxi pag. Tilkom, jiddi kull ma rritet ta' xej ta' tokki zaħir. Imma kif tħobbu? Kif tħobbu, xi stil, xi ri, xi trid? Twilur, eh? Ma konċ nasbija. Jow, uħxor uħasi. Eh, xalajn, ma konċ nasbija. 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 Ej, dinna! Ej, dinna, kif inti, mela, kif tħanna għetli, li inti ħaġa wahda ma tfajla tanin u taf kollox fuqa. Għandek zon kellem aħjar, mela. Suppost, taf kif tħobbu d-doggi? Ejwa, mela, skur, etna jġinkom toki sar. Ma nafx għal fetta mel fas fuq il-kelb, għax iġa jem il-itaqti siġru ma s-saqqa. Ma dak għal-pussi dejjem importanti, nil. Għettefe, mela, inti. Mela, tajba. Għarra. Inti vera u iċek tosta. Inti għandek il-pussi u kontent. U nila ma tiġdek kontenta d-doggi. Eksew. Miskina. Bizzeje, saħħa m'għandix betsu. Mhux hekk. Proset maqrutellu, eh? Ġifieri d-doggi ma tridx ittiewla li tfajla. Id-doggi mhux jkun qed jiġri hemm saqaj. Imma l-pure ma tiddejjaqx ittiewla li tfajla. Ġieli bellajtu l-pure li tfajla. Ma naħsibx. Le? Ma naħsibx. Għad ma melatu l-pure. Ma naħsibx. Ma naħsibx. Ma naħsibx. Ġej, jara. Jara, bene. Għaxe ti għamilna sinjal il-fajja. Ejt, li fajja. Ejt, warrejt, warrejt, mux problema. Mela, għal-daqsek, għal-daqsek, għal-ħġej. Għata, irrit jek taqta. Irrit jek taqta. Insomma, mela, eżisti l-espettaturi, nishtiq namlilkom kuraġġ, billi nħabrilkom illi din l-intervista ma dal figol let blasugu waslet fit-mima, għettefe. Le, le, surkar, ma bil nispiċċax. Għanna sorpriza zaħira għal-Nil, iva xalajn imurġibu minn. Għaw, minna. Murali, għawara ija. Għamil Nilu daqxej ta' purel il-Nil. Għallim bella u lu għahna u koll. Nejdu l ċfieħ, ċi t-fajna ġofieħ? Ej, dinna maqjen. Għammara. Nejtja, minuta. Mela, mela. Għanejdu daċċej, xalaj. Għanejdu l-ek ċfieħ, ħara. Għajj dinna dal-maqjel ċfieħ. Fieħ il-suf tajnejn Freddy Portelli. Kilo pjoti. Le, kem għadam. Ċinu ma Nil, il-pjoti? Nil. Fieħ kilo pjoti. Taf ċinu ma l-pjoti? Għat ma mort skola fej għal-munni xin il-pjoti, xin hija? Dawk li tqatta roti roti. Alright. Borza! Borza msimer tal-ron? Le, sorry, borza msimer, full stop.
Kem nixtieq nista' nagħlaq bnejja. Bżi omikrobi tiegħi għax waqt li kont qed nagħmlu kelli naqra allerġija u salt lok kemm kemm ġo fih imma fiżgħajja. Nili jixrob il-purè sa tant intuħ ir-rigali. Mela hija xorbo hija xorbo. Mi jahra. Il-bjodi! Il-bjodi! Jaharbu! Spice! Roma bjodi!